Fir-risposta tiegħu għall-budget, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għażel li jiddefendi r-rekord tal-Gvern Nazzjonalista li tiegħu kien delegat speċjali u viċi kap. Fost oħrajn Busuttil iddefenda l-500 euro żieda li ħadu bil-moħbi il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari taħt Gvern Nazzjonalista. U inti għamilt 5 snin titkaża bil-500 euro. Ipokrita! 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 Għal darba oħra Busuttil reġgħażel li jitfa' dubju dwar l-integrità u l-indipendenza tal-ġudikatura f'pajjiżna. Dan meta tkellem dwar l-inċident sfortunat bil-karozza li kellu l-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici. Dert quddiem maġistrat li trid minnek biex kun tista' sir imħallef. Konflitt ta' interess ikbar minn dan wieħed qatt irid jimmaġina. Il-Kap Nazzjonalista kien talab ar-riżenja tal-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici. Dan qabel ġie liberat minn kull akkuża f'Ottubru illi għadda f'kawża li saret skont il-proċeduri normali u li għaliha kien hemm il-ġurnalisti. Fil-fatt fil-konfront ta' Owen Bonnici anke l-medja tal-Partit Nazzjonalista talbet skuża. Dan biex tevita li tħallas mijiet jekk mhux eluf ta' euro wara li titlef kawża tal-ibel.